Fl-istqarrija l-Partit Laburista stqar li hija ipokrezija politika meta l-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar l-Arriva, kif kien Gvern Nazzjonalista preċedenti li ħoloq dawn l-inkonvenjenzi kollha. Il-Partit fakkar li skont il-Partit Nazzjonalista il-bidla li kien se jġib fit-trasport pubbliku kellu jtemm żmien il-Bużullotti. Gvern immexxi minn Joseph Muscat qiegħed jaħdem sabiex ikunu mħarsa l-ħaddiema kollha. Intant il-General Workers Union, il-union rikonoxxuta fil-kumpanija Arriva, ħabbret li ntlaħaq ftehim li f'dan il-perjodu transitorju ebda ħaddiem mhu se jitlef l-impjieg tiegħu. Ġie miftiem ukoll li meta jasal iż-żmien li jidħol operatur ieħor biex imexxi s-servizz ġdid ta' trasport pubbliku f'Malta, il-General Workers Union tinżamm involuta fid-diskussjonijiet bl-iskop ewlieni jkun li jiġu salvagwardjati l-impjiegi tal-ħaddiema. Fil-laqgħa li saret bejn il-General Workers Union u l-Ministru Joe Mizzi, il-Ministru qal li triq il-qudiem mhijiex waħda faċli, għamel appella għall-appoġġ lill-General Workers Union u talab biex f'dan il-perjodu jkun hemm kooperazzjoni bejn dawk kollha involuti sabiex naslu li jkollna trasport pubbliku effiċjenti u li jilħaq l-aspettattivi tan-nies.